Fit-tmiem din il-ġimgħa f'kumpless f'San Ġiljan saret kampanja ta' informazzjoni mill-Fondazzjoni Service Dogs Malta, appuntu dwar ix-xogħol tal-klieb li joffru servizz. F'Malta hawn 3 klieb imħarġa biex joffru servizz lil persuni b'diżabilità u dalwaqt se jinġibu 2 klieb oħra minn Franza. Dawn il-klieb ma joffrux biss servizzi lil persuni nieqsin mid-dawl, iżda anke lil persuni nieqsin mis-smigħ u li tfal li għandhom l-awtiżmu, kif spjegat Valerie Brinkat mill-Autism Parents Association Malta. Fejn jidħol self-destructive behaviors, pereżempju fejn huma jkunu jridu jweġġaw lilhom infushom minħabba ċertu frustrazzjonijiet li jkollhom għaliex huma jkollhom problema bil-komunikazzjoni, dawn il-klieb jipprevenu li jagħmlu dawn is-self-destructive behaviors. Attendiet is-Segretarju Parlamentari għal Persuni b'Diżabilità Justin Caruana li tkellmet fuq il-miżuri ewlenin tal-Gvern biex jissaħħaħ l-aspett ta' għajxien indipendenti. Fost dawn is-Segretarju Parlamentari tkellmet dwar il-ħidma tal-Gvern għal persuni nieqsin mis-smigħ. Fil-konfront tal-persuni neqsin mis-smigħ għandna la bozza liġi li qed jirrikonoxxi l-lingwa Maltija tas-sinjali u l-ħolqien ta' kunsill biex ikun jista' jimmonitorja wkoll l-iżvilupp ta' din il-lingwa. Justin Caruana qalet li permezz ta' din il-kampanja ta' informazzjoni tista' tqum kuxjenza dwar kemm il-klieb huma kruċjali biex ħafna persuni b'diżabilità ikollhom l-indipendenza sħiħa tagħhom.